Il-marda tal-kanċer twassal biex il-pazjenti morda jkunu deboli, għajjina u anke muġuwa. Sal-lum lawċin li jibatu minn din il-marda u jeħtieġulhom jirċievu l-kemoterapija qed ikollhom kull darba jinżlu l-isptar boffa. Kien għalhekk li l-MUMN permezz tal-President Paul Paċ ix-xahar li għadda batet ittra lill-Ministru Għawdex u lill-Prim Ministru biex dan it-trattament jibda jingħata Għawdex stess. Fl-ittra l-MUMN mhux biss resqet ir-rakkomandazzjonijiet tagħha imma wkoll issuġġeriet kif għandhom isiru l-affarijiet. Madankollu l-Ministru Għawdex Giovanna De Bono u anqas il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma wieġbu l-ittra tal-MUMN. L-MUMN tissab maġba kif laqqas biss risposta ma ġevejnija għax tħejjelna li oġġet bħal din li l-MUMN li salati s-support il-gvern. Il-gvern jipprofetta ruħu u jibdejta l-da servizzi Għawdex. ħaġa tagħla ġeb risposta ma tanix. L-MUMN temmen li din il-kwistjoni sensittiva għandha tkun trattata b'urġenza u qed tappella lil laqdietu lil partiti politiċi biex jinaqdu flimkien ħalli tonqos it-tbatija għal pazjenti jew morda bil-kanċer.